Mario De Giorgio tressa il-qorti tlieta wara nofsinhar akkużat b'ħasil ta' flus ġenerati minn attività kriminali kif ukoll brikat. L-arrest ta' De Giorgio li għandu 65 sena seħ it-tnejn meta r-raġel kien f'daru fil-Marsa u wieġeb mhux ħati tal-akkużi kontrih. Mario De Giorgio uħu Alfred u George De Giorgio li jinsabu akkużati li huma kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Pulizija marru għal Mario De Giorgio wara li komplew l-investigazzjonijiet tagħhom fuq qatt ta' recordings sigriti li kien ħamel vintewma. Il-recordings imorru lura għal-2017 u l-2018. Tewma wkoll huwa involut fl-assassinju tal-ġurnalista u huwa kkonsidrat il-middleman f'dan id-delitt. L-avukati ta' Mario De Giorgio oġġezzjonaw għaż-żieda tal-akkuża ta' rikatt u l-fatt li l-akkużat ma ġiex mistoqsi dwar dan waqt l-interrogazzjoni, iżda l-pulizija rribattew li dawn l-akkużi jistgħu jiġu pruvati biss wara li jkunu kellmu lil Tewma li huwa xut ewlieni fil-każ. L-ispettur Liam Bonello fisem il-prosekuzzjoni qalet li De Giorgio baqa' siket waqt l-interrogazzjoni. Il-Maġistrat Rachel Montebello li qudiema qed jinstema' l-każ ċaħdet it-talba l-libertà proviżorja wara li l-prosekuzzjoni oġġezzjonata liha minħabba l-biża' li jkun hemm tbabiż tal-provi u fid-dawl li qatt iridu jixhdu 6 xhieda. Id-diviża staqsiet min huma dawn ix-xhieda iżda l-prosekuzzjoni rrifjutat li twieġeb. L-avukati ta' De Giorgio esprimew ukoll dubju dwar x'allegazzjonijiet ġodda jistgħu joħorġu wara da żmien kollu. Il-qorti laqgħet talba sabiex ikunu friżati l-assi kollha ta' Mario De Giorgio u ħeġġet lil prosekuzzjoni tħarrek kemm jista' jkun malajr lix-xhieda. L-Ispettur Christopher Ellul flimkien mal-avukati mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Marthes Grech u Francesco Refalo qed imexxu il-prosekuzzjoni.